Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Qabela għattet l-għodwa ta' jum il-mara tiltaqa' man-nies u dur it-toroq ewlenin tal-belt. Flimkien mal-membri tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista, Lidja Qabela daret is-suq tal-belt u tkellmet ma' dawk preżenti, fosthom anki nisa li kienu qed jieħdu kafè fil-pjazza ta' quddiem il-Parlament. Jamxiet ukoll fit-Triq ir-Repubblika fejn kienu bosta li ħadfu l-opportunità u ħadu ritratt mal-mara tal-Prim Ministru. Intant minn hemmhekk Lidja Qabela marret tiltaqa' ma' Marietta Lanzon, nanna ta' 6 li rabbit familja u daħlet tistudja l-Università fl-età ta' 40 sena. Wara Lidja Qabela marret fabbrika fil-Marsa fejn iltaqet mal-intraprenditriċi Doreen Katrona li għal kofundatriċi ta' kumpanija tal-manifattura li ħafna drabi huwa xogħol assoċjat ma' sess maskili. L-om ta' 4 tfal qalet lil Mart il-Prim Ministru li xejn mhu impossibbli jekk mara tkun ottimista, taħdem għall-ħolm tagħha u tmexxi bl-eżempju. Mill-Marsa, is-Sinjura Qabela baqgħet sejra l-Vgura fejn iltaqet mat-tim ta' nisa li jmexxu l-proġett tal-Pulizija fil-komunità f'diversi lokalitajiet fin-naħat isfel ta' Malta. Jagħtathom ukoll fjura fl-okkażjoni ta' Jum il-Mara. Huma spjegaw l-każijiet li jiltaqgħu magħhom waqt ir-rondi u b'sodisfazzjon qalula li saru jiltaqgħu ma' ħafna bniet li jgħidulhom li jixtiequ jsiru pulizija. L-impenji ta' Mart il-Prim Ministru suktaw Villa Rigo fin-Naxxar fejn saret attività soċjali flimkien ma' 16 il-kandidata mara tal-Partit Laburista, il-membri tal-Eżekuttiv u anke l-President tal-Partit. Jum il-mara huwa kuljum matul is-sena kollha. Iżda huwa importanti ħafna li propju bħallum f'jum il-mara infakru kemm huwa importanti li nedukaw lis-soċjetà li l-irwol tal-mara mhuwiex stereotipiku, iżda kemm il-mara hija kapaċi hija nnifisha toħloq l-irwol tagħha. Il-Partit Laburista minn dejjem kien katalista biex jirrikonoxxi l-abiltajiet tan-nisa u biex joħloq l-opportunitajiet u spazju biex il-mara toħloq dik l-opportunità u timxi l-qudiem.